Il-katakezi mħabu minti ser inkomplu naraw il-fatt li ek Ġesu ġie fid-dinja fost ħafna affarijiet biex ukoll jurina il-wiċċ tal-missier. U fil-fatt li jurina l-wiċċ tal-missier, jurina lilu nnifsu wkoll bħala eben u jurina lilu nnifsu bħala eben biex jurina aħna kif aħna nkunu bħala wlied. U rajna li Ġesu eżistijej kif jurina l-missier bħala eben u kif jurina lilu nnifsu bħala eben. Rajna sissa 10 affarijiet li nsibu l-Ġesu jgħid dwaru nnifsu dwar il-missier hekk fil-kelma tal-Alla u llum se nkomplu nżidu ma' din il-lista. Rajna kif Ġesu jsejjaħ il-Alla bħala missier Abba. Ma rajna kif Ġesu jgħid li huwa mibgħut f'isem il-missier. Rajna kif Ġesu konxju mill-fiduċja tal-missier. Rajna kif Ġesu jgħix bil-missier. Ħames ħaġa li rajna kif Ġesu huwa maqut ħaġa waħda mal-missier. Is-sitt ħaġa rajna kif Ġesu jibqa' maqut mal-missier anke fid-tbatija. Is-seba' ħaġa li rajna kienet kif Ġesu jitkellem mal-missier. It-tmien ħaġa kif Ġesu jħobb il-missier billi jagħmel ir-rida tiegħu. Id-disa billi Ġesu jagħmel dak li jara l-missier jagħmel. Il-10 billi Ġesu jgħid dak li jisma' il-missier jgħid. Illum se nkomplu naraw eżistijek kliem ieħor ta' Ġesu nnifsu li jkompli juruna kif Ġesu jurina il-missier u kif huwa eben. Nerġa' ngħid biex nitgħallmu kif aħna nkunu wlied veri. Il-kelma tal-missier daħħal lil Ġesu fih biberija mad-dixxiplu. Ġesu f'San Ġwan kapitlu 15 vers 15 jgħidilna ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għax kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Araw kemm hija intima. Ġesu x'inhi l-bażi tiegħu għaliex isejħilna ħbieb? Għax aħna aħjar mill-oħrajn? Għaliex aħna nħobbu iktar? Għax aħna lesti nagħmlu iktar sagrifiċċji għalih? Le. Isejħilna ħbieb għaliex il-kelma li sema' mingħand il-missier huwa jarrafilna. Din hija l-bażi tal-ħbiberija. Ġesu eżistijej fil-ħbiberija tiegħu umana irid isemmanna il-leħen tal-missier, irid jagħtina l-kelma tal-missier, irid jagħtina l-ħarsa tal-missier. Mhuwiex ħabib biex aħna neħdu xi ħaġa minn għandu jew biex jieħu xi ħaġa minn għandna. Il-biberija li Ġesu jitkellem minnha, il-biberija tiegħu umana bħala dixxipli tiegħu hija intimità illi tfur fuqna. Għaliex qed ngħid tfur fuqna? Għax hija l-intimità bejn u bejn il-missier fejn il-missier ikellmu fis-skiet, fit-talb, fl-eternità. U jkellmu f'intimità għalhekk Ġesu kien jaqaf daqshekk jitlob. U l-kelma li l-missier jagħti lill-liben li hija intimità bejniethom tfur fuqna Ġesu jagħtijinna u din toħloq intimità bejn Ġesu bejna. Kemm nixtieq li nifhmu din. Għax kultant hekk min jafx nimmaġinaw f'moħħna meta ngħidu Ġesu għall-ħabib tagħna. Il-ħbiberija tagħna ma' Ġesu, allura l-intimità tagħna mal-mulej hija din. Ġesu f'intimità mal-missier jisma' l-missier ikellmu u jilqa' l-kelma tal-missier. Imbagħad Ġesu joħloq din l-intimità li huwa għandu mal-missier magħna billi jaqsam magħna l-kelma li huwa jisma'. Kemm sabiħ eżistijej. Aħna bħala wlied hekk irridu nsiru ħbieb ukoll. Kif Ġesu jgħid dwaru ma nsejħilkomx għaddejja ma' ħbieb. Aħna ħbieb ta' xulxin fil-mulej daqskemm aħna naqsmu il-kelma tal-mulej li aħna nisma'w ħejdinna fl-intimità tiegħu magħna miegħu, fit-talb tagħna, fil-liturġija, fil-quddies, fil-momenti tal-komunità, fl-laqgħat ta' talb. Hekk b'mod personali. Il-biberija tagħna l-insara hija mibnija fli naqsmu bejnietna, fli ngħaddu lil xulxin dak li l-mulej jagħtina. Hekk b'mod ieħor Ġesu dak li ngħidilkom fil-moħħbi x'għandruh fuq il-bjut. Dak ngħidilkom fl-intimità x'għandruh.
U tajjeb namlu mistoqsija, aħna nadin il-ħbiberija bħala nsara. Xogħol tant aħna meta nitkellmu mill-ħbiberija jiġina f'moħħna is-sapport, xi ħadd miegħek fl-iktar mumenti ibsa, xi ħadd li ma jtilqikx, xi ħadd li tista' ddur lejh fi żmien ibes, u ċertament dik hija ħbiberija u jalla jkun aktar minnha. Imma Buk Ġesu jitkellem ħbiberija ħafna partikolari. Hekk ħbiberija li tagħmlilna verament insarax, il-ħbiberija l-oħra bażikament tista' ma tkun ma temminx u tkun ħabib tal-ġenna. Imma l-ħabib li jemmen huwa dak illi jaqsam miegħek il-kelma tal-Alla li wieħed jirċievi. U nistgħu ngħidu xulxin insejjaħlek ħabib għaliex kull ma smajt minn għand Ġesu jiena għarraftulek. Kemm sabiħ eżistej. 12 ħaġa naraw illi l-Ġesu fejn jidħol il-missier kien jitkellem dwaru. Mhux biss jgħid dak li l-missier jgħidlu. Imma jitkellem dwaru. Per eżempju, f'San Ġwan chapter 8 verse 27, insibu li fl-Evanġelu miktub hekk. Huma ma ntebħux li kien qed ikellimhom fuq il-missier huma l-Lut. Ġesu kien ħobb jitkellem dwar il-missier. Uftakru dan li fil-Evanġelu nsibu, speċjali f'San Ġwan, li kif Ġesu huma l-missier jixtieq li aħna nkunu miegħu. U kif il-missieru ma' Ġesu u jrid ikun magħna. Dan huwa pattern li rridu nifhmuh. Kif Ġesu huma l-missier jixtieq li aħna nkunu miegħu, kif il-missieru ma' Ġesu jrid ikun bħala. U hawnhekk allura eżisti Ġesu juri l-missier billi jitkellem dwaru. Aħna rridu nuru l-Ġesu billi nitkellmu dwaru. U hawnhekk irridu nagħmlu mistoqsija tagħna wkoll. Aħna kemm nitkellmu dwar Ġesu? Kemm nitkellmu dwar Ġesu bimħabba, passjoni, mhux nitkellmu dwar Ġesu isu xi filosofu, isu xi guru, isu xi mallem, xi ħadd ta' aspirazzjoni, xi ideal, xi ħadd li tagħna xi liġi. Nitkellmu minnu, Ġesu meta jitkellem mill-missier, jitkellem f'relazzjoni li għandu mal-missier. Jitkellem minnu bimħabba passjonali, dan hu missieri. Kemm aħna nitkellmu minn Ġesu b'dil-familjarità. B'dil-familjarità. B'dil-relazzjoni intima. Maħbub intijaj. U nidilkom ta' minn qalbi. Forsi huwa dan li xi drabi jonqos fil-knejjes tagħna. Kemm hu faċli l-qudies il-liturġija anke lina l-qassisin issir ritwal. Ħaġa li nagħmluha darba wara l-oħra. Kemm hu faċli nippritkaw il-Vanġelu omelija wara l-oħra, xi ħaġa tal-moħħ, xi ħaġa akkademika. Minn xi ktieb li smajna, però ma nitkellmux minn Ġesu, minn dak li aħna nafuh. F'relazzjoni personali, f'relazzjoni intima. Għandna l-gost li nitkellmu dwar Ġesu. Għandna l-ferħ li nitkellmu dwar Ġesu. Insibu fih il-għaxqa tagħna, tiġi awtomatika li rridu nitkellmu dwaru. Ġesu kien dwar il-missier u hekk jixtieq li aħna nkunu. Però hekk m'hemmx l-intimità mal-mulej eżisti. Nitkellmu dwar Ġesu isu xi ħadd barra minna. Isu xi ħadd li ma nafuh, xi ħadd li rridu nilħuh. Mentri jeżisti hija intimità. Intimità. Il-Knisja, l-insara, għandna bżonn intimità ma' Ġesu. Ġesu eżistijaj, 13 ħaġa li ħanaraw fej relazzjoni tiegħu mal-missier jgħid ukoll li huwa ma jkeċċ il-ħadd li l-missier jibgħatlu. San Ġwan, chapter 6, verse 37, nfakkarkom kif dimilkom ħudu nota ta' daw il-vrus tal-Iskrittura. Daw kollha li jagħtini missier jiġu għandi u min jiġi għandi ma nkeċċihx il-barra. Daw kollha li jagħtini l-missieri jiġu għandi u min jiġi għandi ma nkeċċihx il-barra. Kemm hija kelma qawwija. Illi min jiġi għandi ma nkeċċihx il-barra. Għaliex Ġesu meta jħares lejna, meta aħna mmorru għandu,
Aħna faċilment naħsbu li tiġi minna li aħna marru għan Ġesu, meta mhijiex hekk. Aħna nistgħu marru għan Ġesu għaliex l-Ispiritu Santu jiġbidna lejh u għal-missier li jagħtina l-Ispiritu biex joħodna Ġesu. L-Ispiritu dejjem jiġbed lejn Ġesu. L-Ispiritu dejjem jiġbed lejn Ġesu. L-Ispiritu dejjem jiġbed lejn Ġesu. U Ġesu eżisti jaf li kull min imur għandu il-missier qed jiġbdu lejh. Eżisti kieku aħna nafu minn aħna anke bħala Knisja. Ġesu jiġbid in-nies lejna. Kif il-missier jagħmel ma' Ġesu, Ġesu jagħmel magħna. Ġesu jiġbed in-nies lejn il-Knisja tiegħu. Ġesu jiġbed in-nies lejk. Ġesu jiġbed in-nies lejn is-saċerdot, lejn il-patr, lejn is-sur, lejn il-brother, lejn dak il-lajk impenjat, lejn dak il-lider tal-komunità, lejn dik l-om. Ġesu jiġbed in-nies lejna. Però aħna konxi li huwa hu qed jibgħathom għandna. Eżisti. Kemm jagħmel fatika l-mulej sabiex jaħtaf ruħu jressaq lejn il-Knisja tiegħu. Imma aħna nistgħu ngħidu bħal Ġesu u min jiġi għandi ma nkeċċeħx il-barra. U min jiġi għandi ma nkeċċeħx il-barra. Kemm qawwija. Nafu li jekk imorru għand Ġesu ma jkeċċinix. Hekk naqsam magħkom mod personali jindnija kelma jekk nħossha qawwija ħafna u ċanfarni jekk nonqos minna bil-kbir. Ġesu jista' jiġbed nies lejja u jien ma nistax inkeċċihom il-barra. Ma keċċinix il-barra. Però aħna kemm faċilment il-mulej jipprova jiġbed nies lejna lejn il-pray group lejn dik il-komunità li l-parroċċja u aħna nkeċċuhom. Bit-keskis li ngħidu, billi naqgħu il-ħama tal-passat tagħhom. Billi ma nagħtu spazju. Forsi mulej qed jiġbed nies lejn il-Knisja lejn il-grupp tiegħek lejk. Forsi nies li ma jemnux, forsi nies li l-lifestyle tagħhom ma jaqbilx eżatt mal-Vanġelu. Forsi nies li qed jgħixu f'sitwazzjonijiet irregolari. Min aħna biex inkeċċu lil xi ħadd il-barra. Min aħna. Ejjew ma nkunux aħna stess illi nirrovinaw il-ħidma tal-Alla fl-erbieħ. Ma nkunux aħna fil-parroċċi, fil-komunitajiet, fil-qdiet, fil-movimenti li aħna stess inkisru dak li Alla qed jagħmel fil-nies. U jiġbidhom lejn il-Knisja. Ħbib tiegħi naf x'qed ngħidilkom. In-nies tal-lum ma bilaċ. U Ġesu qiegħed jiġbed nies lejn il-Knisja tiegħu. Ġesu qiegħed jiġbed nies bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Lejh fl-Ewkaristija, fil-quddies, fil-qrar. Jiena esperjenza kontinwa li nara, u speċjali fil-laqgħa jew għandi. Kemm naraw nies li jiġu jfittxu l-mulej. Urtu konna dil-qalb miftuħ għaliex għax nafu li hu qed jibgħathom. Hekk immaġina Ġesu meta jħares lejk jgħid dan Hayden il-missier bagħtu għandi. Jien jekk inħobb il-missier kif nista' nirrifjuta l-Hayden. U aħna kif ngħidu, jekk Ġesu bagħtu għandi, jekk Ġesu bagħta għandi, jien kif nista' naraq il-bib ta' qalbi għal xi ħadd. U għal darb'oħra din intimità eżisti. Irridu nħallu li jiftħilna qalbna daqshekk għan-nies li jibgħatilna. L-14 il-ħaġa li naraw illi Ġesu kien ħalli l-missier ikun ix-xhud tiegħu. Ħan nisimgħu din u nitkellmu ftit-tuqa. F'San Ġwan kapitlu 10 verus 24 sa 25 jgħidlek. Il-Lud daru miegħu qalulu, kemm se ddum taqlanna ruħna hekk inti l-Messija jgħidilna ċaru tont. Weġibhom Ġesu qedtilkom u intom ma temnux. L-mejja li nagħmel jien fis-sem missieri jiġdu għalija. Ġesu eżistijaj, il-Lud ħin kollu jitqabdu miegħu jekk għandhom xi jemnu fih jew le. Jekk hux il-Messija jew le. Ġesu eżistijaj bil-kelma u bil-mirakli bis-sinjali tiegħu. Il-Lud li kienu esperti tal-Bibja tat-Testament il-Qadim kellhom ikunu jafu
eżattament dan Ġesu illi il-profeziji tat-Testament il-qadima din jiseħħu fih. U ma rridux jagħmluh imma minnhom baqgħu bsu rashom u jistaqsuh u ma jaċċettawx. Imma minn ma jidhom Ġesu isma' jien mhux ħan ixed għalija nnifsi. Imma il-missier qed jixed għalija kif billi qed wettaq dan is-sinjali fija hu permezz tiegħi. Għalhekk Ġesu eżistijaj isib fil-missier ix-xewt ewlieni tal-missjoni tiegħu. U din wkoll għandna x'tallimna lilna bħala uliet il-missier. Ġesu eżistijaj meta lilna jibatna nagħmlu xi missjoni jekk tiġi verament minnu, Ġesu jakkumpanja dik il-missjoni b'sinjali li jiġdu għall-missjoni li nkunu qegħdin inwettqu. Għall-missjoni tiegħu fl-aħħar mill-aħħar fina u permezz tagħna għax aħna l-insara qatt m'għandna missjoni tagħna, l-missjoni dejjem tibqa' tiegħu li hu jgħixha fina. U l-missier kompli isieħeb is-sinjali ma' Ġesu fil-Knisja, ma' Ġesu fina u jkompli jixhed għalina. Dak tfisser eżisti li Ġesu ma kienx joqgħod jipprova jiġġustifika lilu nnifsu, jipprova lilu nnifsu. Imma kien ħalli l-missier biex ikun ix-xewt tiegħu, ħalli l-missier jikkonvinċihom, ħalli l-missier juri bl-emejjel tiegħu. U aħna kemm għandna bżonn din il-ħaġa. Xi drabi eżisti aħna nġu f'sitwazzjonijiet fejn min jisfidana u fejn taf li l-fidi tiegħek hija dik vera, u fejn taf li nkunu kattoliċi għal Knisja Ver ta' Kristu, u fejn taf li l-Bibja minn Alla. Tant mistoqsijiet li ċerti nies jagħmlu u mhux mod ġenwin biex ifittxu l-verità ma biex joqgħu fertaċċajt. U aħna xi kultant jista' jkun li jiġilna ninqabdu fil-biża li ninalqu fina nfusna illi nitħawdu aħna stess. Jew kellha nippruvaw kif nikkonvinċu lin-nies u naqtaw qalbna meta ma rnexxinniex nikkonvinċuhom. Mentri Ġesu eżistijaj hawnhekk jagħmilha ċara. Qedtilkom u ma temnux jaqafhem. L-emejjel li nagħmel jien fisser missier jiġdu għalija. Ejjew inħallu kif il-missier wettaq daw l-emejjel f'Ġesu biex ikunu xi dalih. Ejjew aħna nkunu konxi wkoll illi Ġesu jrid iwettaq sinjali fina u permezz tagħna illi jkunu wkoll xut. U x'inhu huma dawn l-emejjel? Hemm emejjel differenti. Jeżistu l-emejjel straordinarji, l-emejjel tal-fejqan, l-emejjel tal-mirakli. U fost l-ikbar emejjel straordinarji hemm l-emejjel tal-maħfra wkoll eżisti. Ja grazzi qawwija illi aħna naħfru. Bżonn nitolbuha hekk mill-qalb. Nies ma nikkonvinċuhomx bl-argumenti, ma nikkonvinċuhom meta naħfru. Eżisti. Mbagħad hemm l-emejjel tal-ħnina, l-emejjel tal-karità bosta. Mhux il-mument li nidħol fihom ma s-seba' opri ta' ħnina materjali u s-seba' spiritwali, 14 l-opri ta' ħnina. U ma daw l-emejjel eżistijaj illi huwa Ġesu nnifsu illi wettaqhom fina, aħna naħsbu li nagħmluhom aħna ma huwa li jagħtina grazzja. U dawn l-emejjel jiġdu għalina illi aħna u li Alla. Aħna u li Alla. Jekk aħna nġibu l-paċi, l-emil tal-paċi juri li aħna u li Alla, hekk jgħidilna Ġesu fil-Beatitudnijiet pereżempju. Ħin dak li huma ġibu l-paċi għax huma sejħu li Alla. Hekk jew ma nqogħdux nitqabdu ħafna fina nfusna u naraw minn fejn irridu nġibu il-qawwa biex nikkonvinċu lin-nies. Inħallu l-emejjel. Ġesu tan drabi in-nies kienu jinqasmu fi tnejn quddiem l-emejjel tiegħu. Min jemmen u min ma jemminx. U jekk di jagħmluha quddiem Ġesu taħsbu mhux se jagħmluha magħna bħala Knisja u nsara llum min jemmen u min ma jemminx. L-importanti li aħna nibqu nħallu il-Ġesu jagħmel il-ħidma tiegħu fina kif hu ħalla l-missier jagħmilha fih. Il-15 il-ħaġa, ħames waħda qed naraw illum, il naraw il-Ġesu jagħmel bħala iben hija illi Ġesu lejn l-aħħar ta' ħajtu fuq l-art fehem illi kif ġie minn għand il-missier kellu imur lura għand il-missier. Naraw illi f'San Ġwan kapitlu 13 vers 1 jgħidilna hekk. Qabel festa tal-Eid billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għand il-missier u li kien ħabbel tiegħu li kienu fid-dinja ħabbu mal-aħħar. Biex jgħaddi minn din id-dinja għand il-missier. Biex jgħaddi minn din id-dinja għand il-missier.
San Juan chapter 16 verse 28 Ġesu jagħmilha iktar ċara. Għax dak li rajt qabel 13 verse 1 huwa l-kumment tal-Evanġelista immessa dan hu kliem Kristu jtgħidilnek. Ħriġt mingħand il-Missier u ġejt fid-dinja, se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-Missier. Wow. Ġesu qed jagħmilha ċara. Jien ħriġt mingħand il-Missier u ġejt fid-dinja, se nħalli d-dinja u mmur għand il-Missier. Ħbibti, hawnhekk Ġesu qed jinterpreta l-mewt tiegħu. Da d-diskors Ġesu jgħidu fl-aħħar ċena qabel ma jidħol fil-passjoni. Se nħalli d-dinja u mmur għand il-Missier. Eżisti, hawnhekk Ġesu anke lilna qed jgħallimna ħafna li aħna wlied. U bħala wlied il-mewt tagħna hija passaġġ minn din id-dinja għand il-Missier. Maħnek irridu nirriflettu anke f'dal mument. Aħna lest irridu mmutu ta' wlied. Irridu mmutu bħala wlied. Immutu kif għandu jmut iben il-Missier. Jiġifieri konxi li aħna ħammorru għand il-Missier tagħna. Ġesu ekkex il-mewt tiegħu. Il-mod kif hu sejjer lura għand il-Missier. Passaġġ li kelli għaddi mid-batija. Bħal maħna anka irridu għandu mid-batija tal-mewt tagħna eżisti li forsi ftit naħsbu fuq il-mewt. U meta naħsbu fuqha naraw id-batija fiżika tal-mewt, tal-mart li forsi nistgħu mutu bih. Imma hawnhekk Ġesu jistedinna biex il-fokus tagħna l-ħarsa tagħna npoġġu għal fatt li aħna ħammurru lura għand il-Missier tagħna tas-sema. Biex ngħidlek hemm żewġ mumenti li aħna mmorru lura imorru lura għand il-Missier kull darba li aħna nqerru bħal ulied tal-iben il-ħali. Bħal parabola tal-iben il-ħali li jmur għand il-Missier meta jqerr. Meta jmur għand fit-tannieqa l-istess kif nagħmlu aħna meta mmorru nqerru nerġu lura għand il-Missier ma mbagħad hemm dak it-tluq lejn il-Missier li għall-mewt. Hija t-tannieqa fl-eternità. Hekk aħna konxi li l-mewt hija t-tannieqa tal-Alla. Anke meta hija jibsa bħalma kienet fuq is-salib għall-Kristu. Aħna ħajjitna għandha direzzjoni. Ġesu jaf li sejr għand il-Missier. Ġesu mhux fid-dubju se jiġri wara l-mewt tiegħu. Ġesu mhux fil-baħ. Ma jaf li għand il-Missier għaliex jaf li ġej minn għand il-Missier. U sejjer għand il-Missier. Aħna nafu li fil-mamudija twilidna mill-ilma u mill-Ispiritu Santu. Bħal Ġesu nistgħu ngħidu li aħna ġejna mill-Missier. Aħna twilidna mill-ġdid. Imwilda mill-Missier. U ħammorru għand il-Missier. F'kelma waħda li hawnhekk aħna l-ħajja tagħna bħala wlied irridu naraw ħajjitna bħala passaġġ. Biex tgħix ta' iben Alla f'did-dinja titterjalizza li ħajtija biss passaġġ. Aħna qegħdin ngħixu biss passaġġ eżisti. Din hija verità. Aħna qegħdin ngħixu biss passaġġ. Però ħafna drabi aħna ngħixu isnadna permanenza. Jekk nista' nuża dil-kelma, aħna il-kol kemm aħna f'did-dinja villeġġatura. Villeġġatura din ftit żmien, ir-residenza tagħna mhix hawn. Ir-residenza tagħna qiegħda fis-sema għand il-Missier. Hawnhekk qegħdin villeġġatura eżisti. Imma xi drabi mill-villeġġatura nagħmlu residenza permanenti tagħna. Nagħmlu dak il-post fejn aħna ngħixu b'mod permanenti. Ġieli jiġrinnek fil-ħajja ta' kuljum tippreferi l-villeġġatura mill-dar proprja vera tiegħek fejn toqgħod hawn min jiġrilu hekk. Noqgħdu attenti li ma tiġrinx hekk fil-ħajja spiritwali, hawnhekk villeġġatura. Id-dar permanenti tagħna mhix hawn. Imma aħna nixtiequ mmorru għand il-Missier u nibżgħu. Il-mewt għadha tbiżżani. Nifhem bħala bnedmin nibżgħu il-mewt, però Ġesu fuq is-salib rebaħ il-mewt u n-nisran huwa dak li jidħol fir-rebħa ta' Kristu. In-nisran huwa dak li iktar ma jgħaddi żmien il-mewt ma tbeżżawx għaliex għax jaf fejn sejjer. In-nisran għandu t-tama tas-salvazzjoni, mhux il-biża' forsi jsalva forsi li Ġesu salvana diġà fuq is-salib u aħna nemmnu dan u nilqgħu bil-fid is-salvazzjoni. Però rridu nikkollaboraw miegħu fuq dell-art. U jekk nafu li nikkollaboraw miegħu ma qogħdux nibżgħu. Għandi konna t-tama, s-sempliċità, il-konvinzjoni li aħna iva sejrin lura fih dan il-Missier tagħna tas-sema. Jalla sistijaj. Hekk inħallu Ġesu jkompli jurina il-wiċċ tal-Missier u jurina kif inkunu ulied bħalu.
ħalli bekk il-qalb taħna tistrieħ. U dak li qalu darba l-apostli urina l-Missieru kun biżejjed għalina, inkun nistu verament nejxu aħna u nifmu illi meta nifmu xi ftit u nduqu il-Alla nirrealizzaw kemm hu biżejjed fil-ħajja tagħna.